Fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena, il-Bank of Valletta irreġistra profitt operattiv ta' qabel it-taxxa ta' iżjed minn 26 miljun euro li jfisser żieda ta' kważi punt perċentwali meta mqabbel mal-ewwel 6 xhur tas-sena li għaddiet. Madankollu fl-aħħar mill-aħħar fl-istess perjodu il-bank spiċċa biex jagħmel telf ta' iżjed minn 76 miljun euro kaġun tal-każ ta' Deju Lemar li ġie jiswa lill-Bank Malti iżjed minn 100 miljun euro. F'dan il-każ fl-2014 l-amministratur tal-grupp fetaħ kawża kontra l-Bank of Valletta fl-interess ta' 13 il-elf resident tal-lokalità ta' Torre Annunzjata li tilfu l-flushom meta falla il-grupp li kellu investiment fond tal-Bank of Valletta. Waqt konferenza l-aħbarijiet li tal-bank ġie spjegat li riżultati kummerċjali għall-bank fl-ewwel 6 xhur tas-sena kienu pożittivi għax kien hemm żidiet fl-attività u fil-qlieħ meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Iċ-Chairman tal-Bank of Valletta, Gordon Cordina, qal li l-bank għandu rasu mistrieħa issa li ġie solvut dan il-każ kieku dan baqa' mhux solvut seta' jfisser spejjeż akbar fil-futur. Qal ukoll li għalkemm it-tkabbir tal-bank kien wieħed b'saħħtu din is-sena minħabba dawn iċ-ċirkustanzi mhux se jkun hemm dividends. Ħabba fil-fatt li s-settiljajna dan il-każ, allura il-karta tal-qlieħ tagħna ħadet id-daqqa tal-ispiża li kien hemm involuta. U kien għaldaqstant illi l-bord tad-diretturi derlu illi għalissa minkejja r-riżultati pożittivi li kien hemm u minkejja l-fatt illi ħlisna minn din il-problema tal-litigazzjoni fl-Italja ma jkunx hemm f'dan il-perjodu dikjarazzjoni ta' dividend. Il-bank innota kif fl-ewwel 6 xhur tas-sena saru kważi 16 miljun transazzjoni permezz tal-app bil-mobile u anke bl-internet banking. Il-Chairman tal-bank semma l-aħbar pożittiva li ġrat fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena dik li Malta tneħħiet mill-hekk imsejħa il-lista l-griża tal-FATF. Nafu illi għandna tkabbir speċjalment għax it-turiżmu qiegħed jirkupra fost setturi oħrajn li qegħdin jikbru wkoll. Nafu wkoll illi l-pajjiż ħareġ mill-grey listing tal-FATF li kienu wkoll riżultat ħafna importanti illi l-bank nemmnu li kontribwixxa għalih u li n-negozju tiegħu ħajkun qiegħed ukoll jibbenefika miegħu. Huwa qal li l-bank għandu biżżejjed likwidità biex jilqa' għall-isfidi internazzjonali ikkawżati mill-pandemija globali u anke mill-gwerra fil-lvant tal-Ewropa. Huwa saħaq li l-bank qed jieħu l-prekawzjonijiet li huma meħtieġa.